Il-Gazzetta Il-Mument ippubblikat l-ewwel parti ta' ittra twila mibgħuta minn priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. F'din l-ittra jispikka l-punt fid-dettall li ħafna priġunieri qed ikunu esposti għal umiljazzjoni u trattament xejn degorus. Dan fl-istess waqt li skont il-priġunieri huma jiġu stmati ta' żibel imdawrin minn armi tan-nar fil-kurituri tal-binja. Fl-ittra ssir referenza wkoll għat-tmexxija tal-faċilità korrettiva mill-Kurunell Alex Dalli li skont dan il-priġunier ħoloq miżuri drastiċi fil-konfront tagħhom għax ma jinteressax minnhom. Spjega wkoll li bil-mod kif imexxi Dalli jażel li ma jkellimx lill-priġunieri tant li lanqas biss jieħdulhom bidejhom jew ikollu liċken kuntatt magħhom. Spjega wkoll li s-sitwazzjoni fil-ħabs qed issir insapportabbli minn jum għal ieħor. Minnaħa l-oħra u fil-waqt li qed jibqa' jiġi ssikkat iċ-ċintorin tal-priġunieri jitberbqu l-belli li rifarmi, il-bies għal-ġlied u l-bies provokattiv, fil-waqt li ċerti gwardjani jitħallew jagħmlu sara kemm iridu. It-tieni parti tal-ittra se tkun ippubblikata fil-ħarġa ta' Il-Mument tal-ħadd li ġej.